Mhux tal-li diversi drabi persuni li jkunu ħarġu mill-ħabs isibuha diffiċli li jkollhom xogħol tal-Fondazzjoni Rise iffaċċjat ukoll diversi każi ta' abbuż fejn persuna li tkun tħaddem tieħu vantaġġ mill-fatt li persuna tkun vulnerabbli. Dan qalu ma' TVM News Charles Mifsud li jmexxi l-Fondazzjoni Rise. Min ukoll min jabbuża għaliex qed inħadmek għax kieku ma ħaddimtikx jien ma ħadmek ħadd. U allura wien hemm abbużi pagi. Jew inkella fix-xogħol li jkun qed jagħmel. U kellkom dawn il-każi intom? Jiġu kellna. Huwa elenka numru ta' eżempji ta' kif qed iseħħ dan l-abbuż. Issib ukoll minnhom li jdumu ma jħallsuhom allura wieħed forsi anke ma jitħallsux fi żmien u post. Għaliex jagħmel jitlaq, jispiċċa bla xogħol, jaf li bniedem ħajja tkun diffiċli biex jerġa' jsib xogħol. Is-Sur Mifsud kompla jgħid li dan ma joċċa l kulħadd u hemm min jitratta lil ħaddiema tiegħu b'dinjità u jkun hemm ukoll min jagħti ċans. Fakkar li l-Gvern innifsu jitlob il-kondotta u allura dan għandu jagħti eżempju bl-entitajiet tiegħu wkoll. Filwaqt li saħaq li l-kondotta hija pjena indiretta li tibqa' tiġri wara bniedem għal omru huwa qal li Rise tiffaċċja każi fejn bniedem ma jingħatax assigurazzjoni biex ikollu karozza ikunu rifjutati liċenzji għal taxis anke jekk ir-reat ma jkollux jaqsam ma' sewqan filwaqt li wħud minn dawk li jħadmu lanqas biss jisimgħu ma jkunu jridu u ma li jsiru jafu li persuna kienet il-ħabs jeskluduha b'mod awtomatiku. F'dan l-isfond huwa faħar l-inizjattiva li ħabbar il-Gvern u li se tfisser li persuni li jkunu servew is-sentenza u allura ħansu għall-iżbal tagħhom ser ikunu jistgħu jitolbu ċertifikat supplementari tal-kondotta. Fih ikun hemm rendikont tal-imġiba u tal-programmi li l-persuna tkun segwiet waqt li kienet qed tiskonta is-sentenza biex tkun riabilitata. Hija xi ħaġa li kien hemm bżonn issir u hija xi ħaġa tajba ħafna li aħna wkoll konna involuti fit-taħdidiet mal-Ministeru biex din issir. U nixtieq ngħid li ħafna mill-opinjonijiet tagħna. Huwa qal li issejja f'idejn is-soċjetà wkoll biex taċċetta u tifhem dan il-pass u li kulħadd jibda jemmen aktar fir-riabilitazzjoni tal-bniedem.